Dan hu gvern tal-frodi jinqala skandlu llum u jintesab dak tal-għada. Dan kien is-sentiment espress waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Partit Nazzjonalista u indirizzata mix Shadow Ministers Darren Karabott u Claudette Buttigieg fejn flimkien sostnew li ma jistax ikun li pajjiżna jibqa' jitmexxa minn gvern instabbli u imkisser. Min-naħa tiegħu Shadow Minister Darren Karabott sostna li l-Prim Ministru qed jibqa' juri kemm hu dajjef fil-konfront ta' Clint Camilleri meta qasel li jħallih miegħu u qal li din l-attitudni turi kemm għandna gvern li ħoloq sens ta' impunità għal dawk l-aktar tal-qalba. Għalhekk qed nagħmluha ċara li l-Partit Nazzjonalista ser jibqa' jiġġieled għall-verità u għall-ġustizzja u fuq kollox anke sabiex jiġu ritornati il-flus, il-poplu li l-poplu jkollok hemm barra jaħdem għal flusu, imma mbagħad ikollok il-gvern illi jaħdem lil poplu bi flusu. Darren Karabott insista wkoll in-nies ħaqhom aħjar u mhux ser jaċċettaw li jkollhom gvern li jaċevola lil ta' ġewwa u jarmi l-bqija. Kien hawn fejn appella għal dawk l-eluf tal-laboristi ġenwini illi xebgħu b'din l-attitudni tax-xejn mhu xejn. Min-naħa tagħha Shadow Minister Claudette Buttigieg sostniet li dan hu gvern tal-frodi u dan ġie stabbilit minn diversi rapporti u inkjesti. Ikompli tgħid li l-poplu Malti u Awċi għandu dritt fundamentali li pajjiżu jiġi amministrat bl-aħjar mod possibbli. Buttigieg appellat il dawk kollha li jaħdmu fl-amministrazzjoni ta' bosta entitajiet tal-gvern sabiex ma jħallu lil ħadd jintimidhom jew b'xi mod ixekkilhom milli jaqdu dmir tagħhom. Jiena nerġa' nagħmel l-appell tiegħi lilkom illi taħdmu fis-settur pubbliku, lilkom li għandkom awtorità fiċ-ċivil, nitolbukom illi intkom ma taqgħux la tentazzjoni u anqas għal pressjoni li qiegħda ssirilkom biex intkom ma tagħmlux dmirkom. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista tennew l-importanza tal-protesta ta' nhar it-tnejn li ġej, protesta li ser issir fis-6 ta' filgħaxija quddiem il-Parlament sabiex in-nies isemmaw leħinhom kontra l-attitudni ta' Robert Abela.